9. 1, 2, 3, hitja! Alleluja, jassa. Spaċija. Għandikon sewa jgħidu li il-Minister mill-Istiċtati tal-Alleluja. Isma hija. Skużani, inti ġowi? Inti Claudio. Mux Claudio, ħija, Augusto. Augusto, David! Il-marina, u l-inta fek daqsek u s-sassil daqsek. U nafek mejjet u l-lumet. ħajamlu naġwina. Għaddi kif kontet t-komponi ġejta u Għamil ċi diskax dejda. Ja kontet t-komponi xi ħaġa hawnhekk. Min jgħid Iva, min jgħid li Claudio ġo wala xanxi. Ma ġaħat tamlu fuq tal-bambot u dizerajja. Issa koħat jikkopja qiegħed. Ejja ġus. David, xabel ħlaw. Tejlek ġabri law, tħammur, namel xi ħaġa noqgħod tikkomponi għal-kwiet, imma ma kontx La komponiment kienu jgħidu li tidru qudiem fuq it-television kulħadd jgħid hemm tnejn tajjeb daqsxejn. Tajjeb imċal jidru fuq il-television ma kontx nagħtu imma li tidru anki ta' veru. Ma ħana biċċajt. U nidru aħna minn ikollu diski tajbin. Ejwa. Ma nafx kif derni l-ek lejlek. Nħsaq tal-bidu peressa kontent li dertu. Ej, ma kemm meta kont żgħir, kemm kont inkanta jemma dawk dak jisbaħ id-diski. ċertifikat li għandi diski tajbin ġifieri. Ejja, lebes bal derni l-ek. Taħħa, ġows kamil darba għalajdi. Affarilla. Xie għammun għammun ġibri. Ejja, ħajnajdlu ħajdu. Inti għaddu, inti ħajdu. Augusto, tiftakara di? Isma l-xar il-bier. أحمر وداوك خديك أبيض بالقلبك صافية اكخلي اللون تاينيك فيولا سيب مخرج بيك أورانجا بفوق شوفتيك قاعدة ستازة زيدك تني من يرسق ليك ما تريدش لبحال أو سلة صابيها كلها يوين اتدول وجه كل بنيدم الشرد باش يسلم ما تريدش لبحال أو سلة صابيها كلها يوين اتدور وجه كل بنيدم الشرد باش يسلم الشرد باش يسلم عملت din is-song waħda mill-ewwel li għamilt ma tafx ma xijiem fix-kultu li jintom il-paċi aħna nirranġaw lek id-diski. Mur id-dumx. Daħlix ħin. Saqsejt l-Augusto, għaxaw din ħriġta, meta Augusto kien għadu il-kulleġġ Sant'Agata. U Lewis li qed jiffilmjana kien student tiegħi. Tajx li qed jixbduna ta' parsi ma qed jarana ħa. Skużani, ma nafhomx U x'tal-pastizzi. ħaddu u l-permess, issa se ġibni flali ġbi. Għax qed imbiħħom li rħis wis. Issa m'għadhomx erba' xelin, gid ma' xelin. Gid ma' xelin, issa kulħadd ħalli kulħadd ġirid jagħmel il-flus ħammur inġibi. Bil-mod tal-għax taħed miegħu. Meta kif idoq ukoll. Da kollox idoq. Kull strument li tieħ feliċ idoqqu. Dik tista' ddoq biha. U jenna. Da supplement. Da pajp għandi jkun tal-ilma b'daqqab ta' juli. Flaw dak jedowlu daħlu. Da l-flaw. Doq, fel tkaħħal bih ġifieri. Tkaħħal bih taħ id-doq. Fel saffa. Isaffa. Ara, il-botto għala ġej. Jena mlu waħda. Ta' pastizzej sħanu tajbin et-sold il-wieħed erba' xelin għaw tal-pastizzi sħanu tajbin tlet sold il-wieħed Kissa kisrin. Kitma għajk fejdu. Patis ġoħroġ bil-kaxxa imġemda bid-duħan kull erba' passi għajjat ta' patis jaħarbu sħan xin jarma tila nifsu maqtuħ imbotta
imma xorta jajjar bil-pastizzi tal-irko. Piselli ma kellux. Arkotta biz. Tal-pastizzi. Skannu tajbi, tlet soldi l-wieħed, 4 xarin. Hawn tal-pastizzi, skannu tajbi, tlet soldi l-wieħed, 4 xarin. 4 xarin. Gidma tiegħek, mhux Li ħadu l-permess. x'inhi? Laqat marridu gwerer, laqat marridu ġlied, madwarna biss il-paċi u mux lejla l-gwid. Ħanduru d-dinja kollha, inħaddnu lil xulxin, biex nuru d-dinja kollha li aħna tfal għaxqin. Fl-irħula tal-gżejjer Maltin, ta' sema kaħlani, għal-ġenna mardin, bid-daħħa fuq fomhom, falċkejkna u ħelwin, biex jidhom ħafifa u qalbhom nadifa, dejtejna għaddej fl-imkien. Laqat marridu gwer, laqat marridu ġlied, madwarna biss il-paċi u ħamsex tilħalbiet. Ħadduru d-dinja kollha, inħaddnu lil xulxin, biex nuru d-dinja kollha li aħna tfal Maltin. U l-awċin ma semmejthomx għallu. Li aħna tfal awċin, emelekku. Għaxik daħila U ta' kemmu għal-Awgust. li aħna kemmunin. Ek, mela. Ta' filfla. U daqs kem kellu tislija kienet toġobni. Tfakkarni fl-Awstralja. Maltin u Ta' semmihom l-awċin. Għaw ġewwa l-Awstralja ma' kull rokna imxerdin, għal-kem imsedin, mittomx minsijin. Kulħadd jaħseb fikom u għalikom hemm ħaftu l-Maltin. Għalek jiena ġejt, għax f'qalbi ħassejt, dik pest l-imħabba li jien lilkom issallejt. Il-Malta ħalejt, għax lilkom ħabejt. X'ħin ħassejt fija titrabba dil-imħabba lejkom ġejt. Bislija bum pappa, ġibt il-qalbi kollha mħabba hawn ġabba. Min tartħukom li ħobbukom għad minsija qawwija. Id-dislija li jinġib mill-art Maltija. Xewqat sbiħ tawni ngħidulkom leżistukom maħbubi. Yes, titfakarni fil-baby face. Tislija. Ara ma naqdakx tikkopja l-diski. Ara ma naqdakx mhux jikkopja l-diski. Mhux jien kont ktibta. Lemi. Mbagħad ħareġ li bl-asfur tal-bejt. Iva xeħtib ma Mhux jien ktibta ebdewa. Ħanajdlek kif kienet. Kull filgħodu kmieni Għana kif jitibaw? titla tonxol Titla konxor. fuq il-brejt. Sila. Infest sila. Akon. Għax li la jien dejjem ħabbejt. Jien nemisa. Wi temizni. Waħna nemsu. Lil xulxin. Żewġ namrati. Intannati. Għax it-nej laħna. Mis-żewġin. Akon. Ejja ħdejja. Iġborili. Waqat lil-labra tal-inxir. Skuża tajba. Ix-xoqqa f'moxta. Min fuq il-bejt. Kif jien inti. Kopja. Mela sabiħa. Niġboriela. Natijela. Ida fidi. Kif ninħal. Elf-sib jaddi. Min ġo moħħi. Insomma, għandu fejja. Marriċ nidħol. Fej. Wisq fid-dettal. Issa tħajru. Il-ġirien kollha. Kolla jem jonxru. Kulħadd jonxol għawejja. Lejlunar. Innefsilhom. Kolla. Impespsilhom. Kif ħawduni.
irrid nisqar. Ejja ħdejja, iġborili, waqat lill-labra tal-imxil. Għajjejtuni, stordejtuni, u telliftuni il-pjaċir. Kiex tgħidli li dik Għan batħarġa, nasfur tal-bejt u xew. Taħl bipli aħna ġew, stajt sibti wahda u għetli wahda mux għoddi dwar niskol. Ma najdlakx qoddi minn. Untellak il-qorti fuq għadi. U koll? Ejwa. Mela ħaddu ma għandekx tagħmel s-sodal-waqt. Mela daqseg daqqejt ta' U le, marrulli, xamilt, rajtu xamilt, sajtlaqs. Allura ma najdlux. Emmessa tajdlu. Bel-flawt! laqqas Ħati bel-flawt! ras Għatex kaso da nek. eħem nisma minnek. Da nar ta' teben! Inti aħna u nizdinat li jisbaħ minn tijaw di. ċini? Li ktibtien. Imma mux di semmajt l-oħra. Tajġin u kol. Tajba l-lejla il-bigila. Xmar jiġbit l-keret. Dan għalli jgħat jgħat. Bor masħuna fil-bixkilla. Tajba u tamra ta' sansu. Ta' kull jum, ta' kull flasġija, fisqa dejja dejn id-dar. Tal-bigilla, jibda jarma, fejn mill-orma jġib il-ħmar. Bir-remissa, għal-pittibin, joħroġ barra l-kerettu, fuq u jabbiet disjira. Tal-bigilla f'kaldaru. Tal-bigilla! Tajba l-lejla il-bigilla. Xmar jiġbit l-kerettu. Najdu kull il-silla. Bor wasfuna fil-bixkilla. Tajba tajra tajsansu. Lemmin fuq ekku kol? Le, Tal-menu għaddu waħda oriġinali. Din orrajt. Paċenzja, ma tkellek ħafna iktar. U kelli ħafna, inti l-għalet li ħanajdlek wahda sabiħa, ħanajdlek wahda sabiħa veru li dek tamel. Gracie. Fis-santwarju tal-Madonna. Ej. Għawn qoddimek Madonna mixħu għaxin ħosni jek bifni u batu għalek ġej għax staqsej fejn insejt il-mistri u batu nifriġlej minnu fir u għalu li Madonna l-sebba il-ġonna għalix il-jomna taħħażek il-somna waħna qalbna Madonna l-fahru u għalu li Madonna l-sebba il-ġonna għalix inti jomna taħħażek il-somna waħna min qalbna Madonna l-fahru Dik klassika. Madonna l-omna l-zommu Limlik tal-wahda li għedha Allura, Jaw, din tini dejk. kem kont id-dum biex tiktibhom? Bab, minn isbet le, di jista tagħmel siċċur ma tiktibx waħda diġi. Ejwa, Nofsija u tiktib waħda. Inti tafsu. Le, imma l-mod kif kienu joħorġu daw hekk isom waħda ġol oħra speċi Isom kont ngħid. Le, ma normali. żmien Kien żmien dak jiġi żmien fejn tiktib ħafna u żmien. Proset, hej. Beda. Ma jibda jgħajjat. Aħna daj inġalla nekdbu aħna. Isma. Le, għajn għamlu oħra. Għamlu dik t-nejdek. Dak ma minniex tini dejk. Għadda ma minni. Ma allura hija. Skamandu, David. Tini dejk. T-nejdek il-song jisema. Tini dejk. Ħabib. Ħabib. Titli nas. Tini dejk, ħabib. La tinsax. Ta' tini dejk. Tini dejk. Jek trid li naslu. Isa ħabib. Tini dejk. Taf ġibni zaħir daqsek, kara, qed niftakar li meta kont zaħir. festival jendi. Eħe. Ejwa. U ġejt l-axħar. Le, kont, ma nafx kont ġejt, ġviri, imma kont Zaw zaħir bħala l-ar kantant imma laqwa kompożizzjoni. Kont kantajta.
Xejn għalalik, se jkollok titla l-fuq. bil-ħaq id-ummar. David kien biex ċadu mija għaz. Għazlu bejdu għammur. ċa, tal-laħmana għodun kantaw. Tal-laħmana fejja għoda fuq il-bank. Isma jġel biex nistriħ, imma nejdilkom li ma'kom ksibt li titilfu l-paċi kollu ma verament striħaj. U tkunu law. Għaddu. Ulla li tilqot istriħ iktar. Kompli, issa naħseb spirajnik biex tikteb xaħġa ġdida. Għala xan xie. Poġġi u għot tikteb xaħġa. Għanħallu. Issa sedbikku li li. L-ewel daħħaqtu li issa sedbikku li. Ejja, għamarru. Dawn kif għamlu. Poġġi. Mandux il-mollejt da. U għadġem. Dina fin doqqa jena. Jaġu, ħan nisima. Fi-klassi konna 22 ħajnejna ċassi kollha msaħrin nisimgħu ġrajja ta' min trib ta' bambin ħelu nisli britiġi fuq idi wieħed minn sħabna soddaqs il-blat kif ġilda sewda b'xaron nuklat ħabbinna moħna ċassajna lef għax bambin iswed Bambin xalbej. bambin iswed ċassajna lef għax bambin iswed Għax noqgħod ngħidlek ma kienx għalbeħ Beħsib ta' tfajjel konna miktin il-klassi kollha 22 preżempji lesti barra ta' dak it-tifel iswed xarun nuklat għajneħ miksura kollha mxarbin maxtura baqet mingħajr bambin u qalbna mror it-lejn għaddit ħabda miksura bisbill il-fin iżda fil-ħodu 22 għajna mibluwa għajna msaħlin hemm fil-maxtura hemm f'nofs il-blat ġie bambin iswed xarun nuklat iżda fil-ħodu 22 għajna mibluwa għajna msaħlin hemm fil-maxtura hemm f'nofs il-blat ġie bambin iswed xarun nuklat. Saw għamil komplija. Għamililu. Ajju, għotu l-baqra jew l-ħmara. Għajt li nifsi, tinċas liħu nifs. Għalla kif suq bambin iswed? 1, 2, 3. La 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 la. Daqsek! Għodinna bambin iswed? Dan kif jgħati? Stordejtu. Għodinna bambin iswed. Naħseb kienu jissaħru. Għana kemm waħda, u xi neqdu sejja. Dik għalija kif ngietib. Baqra uħmari għodso. Aw! Uħmara. Ma jina ma t-tiex għattinti. Ejja. Kat.